Jiena l-arm wrestling minn dejjem kont nħobbu minn kont żgħir kelli 7 snin niftakar fil-parti tal-paraċett qabduni nagħmel tal-arm wrestling kont jgħid bil-libsa tal-paraċett ukoll. Jifieri le bħala sport nemmen li fil-verità mhux jiena żiltu l-isport naħseb li huwa żellejli. Dan l-isport ħajjarni naħseb kważi kien il-motivazzjoni ta' kulħadd il-film ta' Sylvester Stallone. Meta lura fit-tmininijiet kien hemm dak il-film Over the Top. U minn hemmhekk qisu sploda l-arm wrestling. Issa, minn dak iż-żmien f'dak il-propju film vera kien hemm champions tad-dinja. U għed minnu huwa John Brezink li kien ħasen fih, kien għadu żgħir, kien għandu xi 20 sena, illum il-ġurnata għandu 58 sena għadu jikkompeti fl-arm wrestling. M'għandekx ċans li nerbaħlu jien ta' ġifieri huwa livell għoli ħafna. Huwa l-ispirazzjoni ta' kulħadd ukoll. Illum il-ġurnata jiena nipprattika l-arm wrestling mod professjonali, nintaqa' ma' dawn it-tip ta' nies ukoll, nitqgħid ma' John Brezink ukoll personali, ħadd xi tips minn għandu wkoll, u llum il-ġurnata tila bil-mod l-steps fejn huwa t-target tiegħi. Aħna ngħidulu arm fight jew arm combat. Sewwa issa meta aħna nitrenjaw l-arm wrestling, nitrenjaw b'tali mod illi kif ħan nagħmlu fuq il-mejda irridu nitrenjaw. Mela jekk jiena fuq il-mejda nitfa' idejja 90 degrees u ninżel u nitla' 90 degrees, mela jiena eżempju bicep curls nitrenjawhom 90 degrees. Għax inutli nitrenjawhom full, għax jiena ma nistax niġi full fuq il-mejda. Nitrenjaw ħafna il-pala tal-id, il-wrist, għaliex l-arm wrestling jibda minn hawnhekk, mill-pala tal-id. Jekk l-opponent tiegħi ħadli il-pala tal-id, ħajibqa' nieżel bidejja. Mela jien irid nara li l-pala tal-id tiegħi u r-wrist tiegħi ikunu b'saħħithom biżżejjed biex jiena nikkombatti ma' ready go għall-pożizzjoni tiegħi. Issa bħala moves għandek jista' jkun li jkollok hook, jista' jkun li jkollok top roll ġifieri, top roll isimha magħha. Qed tattakka it-top tal-idejn tal-avversarju tiegħek li dik hija kruċjali għaliex jiena dak it-tip ta' pożizzjoni nagħmel. L-arm wrestling hawn Malta qiegħed jitla bil-mod, però qiegħed jitla bil-mod ftit ħafna. Issa bħala sport mhijiex rikonoxxut. Għalli ma raġuni għaliex biex ikun rikonoxxut bħala sport ma' Sports Malta irid ikollok federation. Biex ikollok federation irid minn tal-inqas ikollok 4 clubs. Jien m'għandix nies biżżejjed biex naqqat club wieħed, allura t-triq ħad tkun twila ħafna ħafna.